Beda x-xogħol ta' kostruzzjoni fl-Isptar Mater Dei biex jitkabbar id-Dipartiment tal-Emerġenza, kif ukoll biex jinbnew sulari ġodda l-faċilità ta' psikjatrija akuta. F'konferenza tal-aħbarijiet fis-sit fejn se ssir l-espansjoni, il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Abela qal il-proġett se jsir b'investiment ta' 120 miljun euro fuq 3 snin. Spjega li b'dan il-proġett is-sodod fl-emerġenza se jirdupjaw għal 70 li jinkludu żoni bħal sensory rooms għal dawk il-persuni li jkunu jbatu mill-awtiżmu u żoni li għatu aktar privatezza u dinjità. Għalli din l-inizjattiva torbot ma' inizjattivi oħra li diġà l-Gvern biex naqsu l-ammissjonijiet fl-emerġenza bi 15,000 fosthom il-ħolqien ta' helpline dedikat u sħobija ma' sptarijiet privati. Il-Ministru Abela qal li t-tieni mira ta' dan il-proġett hija li titneħħa l-istigma minn fuq is-saħħa mentali u din tiġi integrata mas-saħħa fiżika. Għal dan il-għan se tkun qed tinbena Acute Psychiatric Unit li se jkollha 135 sodda. Qal il-proġett se jħu 3 snin biex jitlesta u sa dan it-tant is-servizz f'Monte Carmeli se jkompli jingħata. Fil-fatt qal il-Fondazzjoni tas-Servizzi Mediċi l-FMS qiegħda kull ma jmur tkompli tirranġa l-Isptar Monte Carmeli u ssaħħaħ il-kura fil-komunità permezz ta' 3 ċentri reġjonali f'Malta. Għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar se jiġri mill-Isptar Monte Carmeli, il-Ministru Abela qal li ġala darba dan qed jiġi ranġat ikun jista' jintuża biex jingħataw servizzi tas-saħħa pubblika iżda mhux aktar tas-saħħa mentali.